Distinguished guests, ladies and gentlemen, the service sector in Malta was not affected. Unemployment remains among. Mux l-ewwel darba xi ħadd ikun qed jagħmel xi ħaġa u jgħid mhux ġipinnanna jew l-buznanna f'dan l-ambjent għar-raġuni li tant tbiddel l-ambjent minn kif kienu jgħixu qabel mit-sena ilu u llum. U da qed jiġri hekk għaliex it-teknoloġija l-invenzjonijiet ibidlulna l-mod kif ngħixu. Meta daħal id-dawl fejn qabel kulħadd bil-lampi l-elettriku ta' enormi numru ta' affarijiet fid-dar li jaħdmu bl-elettriku, il-fridge, il-television, id-dwal, il-kwalinkwa magna li taħdem. Dan huwa grazzi għall-elettriku li biddel il-mod kif ngħixu kompletament. L-istess ġara meta l-invenzjoni tal-karozza fejn qabel kienu fuq iż-żwiemel titmaħħhom, tittieħu ħsiebhom, tisserraħhom. Daħlet xi ħaġa mekkanizzata illi bidlet ukoll it-traffiku fit-toroq, l-accidents, il-mod kif jinbnew it-toroq, biddel il-murru għax-xogħol, biddel sew ħajjitna wkoll. U magħhom tista' semmi it-television fid-dar, il-computer fid-dar, il-kamra ta' ritratti. Dan huma invenzjonijiet, teknoloġiji illi qalbu ta' taħt fuq il-ħajja kif ngħixu. Iktar u iktar huwa il-mod kif kien isir qabel għallum, jiġifieri u għalhekk dawn it-teknoloġiji, meta ngħid teknoloġiji hija invenzjonijiet jew inkella l-mod kif topera u taħdem. Jingħidulhom li jisfrattaw bl-Ingliż ngħidulhom disruptive technology, illi jaqilbu ta' taħt fuq il-mod kif inħarsu lejn xi ħaġa. Fil-lum, illum pereżempju, l-iktar teknoloġiji li qalbu u għadna forsi għalina l-Maltina għadhom ma waslux, imma f'barra Malta waslu u għaw Malta qed jitħlu bil-mod il-mod, hija pereżempju s-sistema ta' trasport li tissemma Uber, illi fejn inti il-karozza tat-taxi toqgħod taqbad it-telefon, titkun taf lil min qiegħed tiċċempel, titirranġa miegħu, tkellmu, tgħidlu fi xejn jiġi, tikkorda l-prezz, u mbagħad tħallsu mill-kartiera tiegħek. Meta jagħtik dan is-servizz, din is-sistema innovattiva għaliex ittuża t-teknoloġija tal-lum, l-Uber, hija b'mod li inti tħares lejn l-iPhone tiegħek, tara fil-mappa, tiftaħ il-mappa fejn int u tara li huma l-karozzi li jistgħu jagħtu da servizz u inti għax diġà jkollok kont ma tħallas flus, ġifieri inti turi li għandek bżonn da servizz f'dak il-ħin, l-iktar wieħed qrib temmek jiġi jagħtik is-servizz, m'għandikx għalfejn tħallsu għaliex għandek il-kont u jitħallas mill-kont ta' dik il-kumpanija u s-servizz ikun tajt. Ġifieri il-mod kif inħarsu lejn taxi jew trasport jinqalb. Għandna wkoll l-Airbnb, il-mod illi fejn qabel turist kien jirranġallu travel agent biex ipoġġih f'lukanda, illum ifittexu fuq l-internet isib djar ta' nies normali illi lesti li joffru il-resident l-akkomodazzjoni f'darhom jew fi flat taħdejhom u brati kompetittivi ħafna bir-ritratti bil-garanzija li l-kumpanija taf lilek u allura tkun tista' tkun intermedjarju. Imma din hija t-teknoloġija li tisfrattal disruptive technology li qegħdin insemmu. Fil-każ tal-banek li huma għandhom rwol importanti ħafna fid-dinja tal-lum li telemina l-banek hija xi ħaġa li ma tħajdix malajr, imma din hija li tista' twassal għaliha kemm il-banek sa jippermettu jew kellha jitbidlux biex jimxu maż-żmien, wieħed irid jara. Però l-iktar interessanti li rrid ngħidilkom mingħajr ma nidħlu fl-affarijiet tekniċi huwa il-mod kif id-dinja jew il-gvernijiet jirregolaw dit-teknoloġija ġdida, mhux kulħadd jirrispondi l-istess. Kulħadd joffri milli għandu. Nieħdu eżempju, meta vvintaw il-karozza
l-ewwel darba li l-karozza marret fit-triq b'mod mekkanizzat, beżżat lil kulħadd. U allura fejn ir-regoli ta' dak iż-żmien kienu dwar l-annimali, ż-żwiemel u li kienu jġorru n-nies dak iż-żmien, għamlu liġijiet li llum nitqu bihom. Liġi li saret niftakru l-Ingilterra u l-Amerika kienet illi meta tgħaddi karozza jrid fit-triq inti tista' ssuq bil-patt illi jkollok bniedem quddiem il-karozza jiġri quddiem il-karozza bil-bandiera ħamra ixejjira u jafza n-nies biex iżuru min-nofs ħalli tgħaddi l-karozza. Illum dal affarijiet narawhom ridikoli. Imma milli kellhom setgħu joffru, għax ma setgħux jifhmuha t-teknoloġija ġdida, għadda żmien biex kellhom jaddottaw. Illum qed nitkellmu fuq il-blockchain illi ħadd ma jaf kif se jirregolhom. Pajjiżi oħrajn iridu jirregolawhom bir-regoli li għandhom. Bħalissa preżenti. Aħna l-gvern tagħna għax tgħallem mill-esperjenza tal-iGaming li joħloq regoli u awtorità apposta li tifhem lit-teknoloġija l-ġdida ikun minn ta' quddiem. U għalhekk ħafna kumpaniji, mijiet ta' kumpaniji iridu li jgħidu jillokaw ruhom f'pajjiżna u jirreġistraw il-kumpanija f'pajjiżna. Għaliex fehmu li fejn gvern jipprova jifhem għall-ewwel huwa xi ħaġa komplessa li jifhem illi hija teknoloġija ġdida u allura trid regoli apposta relevanti għalihom, mhux ir-regoli li għandna llum, allura jħossuhom iktar komdi jirrelataw ma' pajjiżna u l-awtoritajiet tagħhom. Dana jawgura tajjeb ħafna għal pajjiżna. Il-fatt li se naraw di teknoloġija ġdida kumpaniji li huma l-ikbar fid-dinja bħalissa kollha jgħidulek iridu nkunu Malta. Iltqajt ma' dawn in-nies sew f'ħafna pajjiżi barranin, l-Amerika, l-Iżvizzera u ċ-Ċina, fejn kollha semgħu b'Malta bħala l-Blockchain Island u jsemmu lil Malta b'termini li ġew Malta li ħadu gost li raw bir-regoli li għandna u allura wieħed jawgura li da settur ġdid. U miegħu mbagħad għandek tal-artificial intelligence u ma' setturi ġodda, setturi innovativi, setturi rivoluzzjonari. Imma tieħu gost li pajjiżna qiegħed hemmhekk minn ta' quddiem fost il-pajjiżi lest li jifhmhom u jirregolhom b'regoli li huma relevanti u effettivi u fl-istess ħin mhumiex dominanti fuqhom. Nisperaw illi da' settur jipprovdi x-xogħol għal pajjiżna u jkompli jippromettu biex jkompli pajjiżna bit-tkabbir ekonomiku li għandu llum. Distinguished guests, ladies.